Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Ħolm tal-miliet u ġrajiet innannu ċens. Bħalissa l-pubbliku jinsab fiċ-ċans li jżur esebizzjoni ta' illustrazzjonijiet minn dawn il-kodba tant sinonimi ma' tfal Maltin u Għawċin. One News tkellem mal-awtur u illustratur Trevor Zara li mhux biss kiteb l-istorja iżda wkoll pitter l-illustrazzjonijiet biex jakkumpanjawha li ma' illustrazzjonijiet qed jiġu esebiti fl-ispazju għall-arti u t-teatru fil-Park Nazzjonali ta' Qali. Zara sostna ma' dan l-istazzjon kif dawn l-illustrazzjonijiet żgur mhux forsi fakruna fil-kodba ta' tfulitna. Meta wieħed jaqra ktieb ta' tfal, issu joħodha bħala regoli li hemm l-istampi. Imma wieħed forsi ma realizzax li l-istampi jkunu parti importanti mill-istorja, mhumiex qegħdin hemmhekk sempliċement biex iżejnu l-ktieb, imma huma qed jgħinu biex l-istorja tiġi rrakkuntata aħjar. U spjegalna li l-illustrazzjonijiet tiegħu huma magħmula b'tekniċi u stili differenti, xi kultant anke maquda flimkien. L-istil jinbidel skont l-istorja li tkun qed tirrakkonta l-ktieb. Jiġifieri għandi xogħol bil-pinna, l-iktar xogħol antik kważi dak. Mbagħad għandi xogħol anke bl-akwarella, bil-labsiet tal-kulur. U dal-aħħar ħdimt ħafna wkoll xogħol bil-kompjuter. Jiena nħobb naħdem l-ewwel sketch nagħmlu bidejja, imma mbagħad ħafna drabi l-kuluri inkomplihom bil-kompjuter. Fil-fatt huwa spjegalna li saħansitra joħloq immaġini permezz ta' karta imqass u d-dellijiet li jinħolqu. Barra minn hekk fl-istess post hemm ukoll esibizzjoni li tinkludi pjanti, mapep u disinji ta' bosta postijiet Maltin mill-arkivji tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Il-maġġoranza tad-disinji huma relatati mal-ħakma Ingliża f'pajjiżna u kif ukoll meta Malta bdiet titmexxa mill-Maltin. Fosthom insibu l-pjanti u d-disinji tal-Istadium Nazzjonali f'Taqali. Il-materjal esebit huwa kollu akkumpanjat minn informazzjoni.